Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għandu jifhem li din mhux logħba politika u li kieku kienet deċiżjoni tal-Prim Ministru waħdu l-inkjesta maġisterjali dwar il-każ Igrant li tħammar wiċċ il-Partit Nazzjonalista tkun pubblika minnu fih. Għal dan il-Partit Laburista fi stqarrija b'risposta għat-talba li għamel il-Kap Nazzjonalista lill-Avukat Ġenerali sabiex jagħtih kopja sħiħa tal-atti tal-inkjesta tal-Maġistrat Aron Buġejja. Inkjesta illi l-Prim Ministru diġà talab lill-Avukat Ġenerali sabiex tkun pubblika kollha kemm hi. Il-Partit Laburista qal li l-kap tal-Oppożizzjoni għandu jifhem li għall-aħħar sena u nofs il-Prim Ministru, martu u qrabatu ġarbu żbilanċ sfaċċat fuq gidba u dokumenti falsifikati. Żied li min għamel din il-gidba għadu qed jirrappreżenta lil poplu fil-Parlament bħala parti mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista għax għalih il-verdett tal-poplu u dak tal-qorti m'humiex biżżejjed f'pajjiż fejn id-demokrazija u r-rule of law taħdem indipendentement mill-lejra politika biex inħatfu l-istituzzjonijiet tal-pajjiż. Intant fi stqarrija separata l-Uffiċċju tal-Prim Ministru wieġeb għal dikjarazzjonijiet li saru mill-familja ta' Defni Karwana Galizja. Fakkar li Karwana Galizja stess xedet fl-inkjesta maġisterjali u li kellha fiduċja f'dan il-proċess. Il-Gvern innota li l-familja ma tirreferix għal konklużjonijiet ta' esperti forensiċi illi dak li Karwana Galizja u Marija Efimova rreferew għalihom bħala provi, ġifieri declarations of trust, ma kienu xejn għajr dokumenti falsifikati. Qal li la darba dan il-fatt ma ġiex ikkontestat mill-familja ifisser li aċċettaw li xi ħadd iffalsifika d-dokumenti użati minnha u li l-familja tista' tgħin billi tindika kienitx konxja minn dan il-fatt. Il-Gvern innota l-kunsens nazzjonali u l-fiduċja fl-indipendenza tal-Maġistrat li mexxa l-inkjesta li kkonkludiet b'mod inekwivoku li l-allegazzjonijiet dwar Joseph Muscat u martu kienu folots. Temm jingħad li l-Gvern mhux se jiddiskuti fatti pruvati mill-inkjesta imma joġġezzjona għal iktar stqarrijiet folots intenzjonati li jkomplu dik li issa ġiet iċċertifikata bħala l-ikbar gidba fl-istorja politika Maltija.